Meta fil-qorti bdiet il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Karl Vella Petroni ta' 41 sena mill-mellieħa, il-qorti sabet biżżejjed provi sabiex jitpoġġa taħt qatt ta' akkuża. Huwa jinsab mixli li qatel b'mod involontarju żewġ irġiel Pakistani f'inċident ta' traffiku fil-Mosta li seħħ fis-6 ta' Mejju li għadda. Fil-qorti ħareġ l-akkużat allegatament ittestja fil-pożittiv għax-xorb il-kokaina u l-ħaxixa waqt li kien qed isuq fid-direzzjoni il-ħażina. Mix-xhieda tas-Surġent Francesco Mizzi li kien minn tal-ewwel fuq il-post dan l-inċident rawh żewġ persuni. Wieħed minnhom kien qed isuq wara l-mutur li fuqu kien hemm il-vittmi waqt li ieħor kien qed jiġġoggja. It-tnejn li huma raw li l-karozza li kienet qed tinstaq minn Vella Petroni kienet fid-direzzjoni l-ħażina u kienet għaddejja b'veloċità eċċessiva. Wieħed minnhom xed li tbellaħ x'inra l-inċident u kien fi stat ta' xokk għallaqat fuq il-bankina u ma kellem lil ħadd sakemm waslu il-pulizija fuq il-post. Is-surġent tal-Pulizija Mizzi xed li xam riħa ta' xorb fuq l-akkużat li derajjin. Xed ukoll li l-akkużat qallu li kien maġġel għax sieħbu kien qallu li kellu bżonn l-għajnuna. Intant waqt din is-seduta, il-Maġistrat Marzjan Farrugia qalet li huwa prematur li l-akkużat jingħata il-ħelsien mill-arrest.